F'temp jaqli l-ankri u l-ħidma tal-membri mid-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali kif ukoll membri mill-Korp tal-Pulizija ma tiqafx. Hekk kif fil-jum tal-Ħadd sebħu għal konfiska fis-siġġiewi ta' annimali fosthom klieb u annimali tar-razzett li allegatament instabu f'kundizzjonijiet mhux xierqa. F'Razzett fis-Siġġiewi membri mid-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali f'ħidma konġunta ma' uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija ikkonfiskaw madwar 11 il-kelb flimkien ma' numru ta' annimali tar-razzett li allegatament ma kinux qed jinżammu f'kundizzjonijiet xierqa. Ir-razzett li kien jidher aktar bħala post tal-ħażna ta' kull xorta ta' oġġetti u skart mill-ispazju adattat għall-annimali. Allegatament kien ilu jservi bħala ken għal dawn il-ħlejjaq. Fost il-munzelli ta' materjal u fdalijiet l-annimali kienu qed jgħixu f'ambjent li qajjem tħassib serju fost dawk preżenti. Il-klieb ikkonfiskati kienu ta' razzets differenti fosthom pitbulls, shih tzus, fox terriers u żewġ ġriewi tal-fox terriers flimkien ma' klieb oħra. Xi wħud minnhom deru mbeżżejn u konfużi waqt il-ħidma tal-awtoritajiet. Filwaqt li oħrajn deru jfittxu ftit attenzjoni u sarħan minn dawk li resqu lejhom. Xhieda fuq il-post qalu li s-sit tal-proprjetà kienet jgħajjar lil dawk preżenti filwaqt li der qalleb il-ġebel u biċċiet tas-sejjieħ biex jgħaddi l-ħin hekk kif kienet għaddejja l-operazzjoni ta' konfiska. One News huwa infurmat li s-sit tal-proprjetà allegatament kien diġà magħruf mal-awtoritajiet b'każijiet preċedenti relatati ma' moħqrija fuq l-annimali fejn kien ġie immultat somma sostanzjali flimkien ma' sentenza sospiża. Sa dan it-tant is-segretarju parlamentari responsabbli mill-ħarsien tal-annimali Alicia Buġejja Sajd faħret il-ħidma ta' dawk kollha involuti u tenniet kif se tibqa' taħdem favur il-ħarsien tal-annimali biex tkun miġġielda kull tip ta' moħqrija jew negliġenza.